It-tlieta fil-għaxija fuq stedina tal-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis saret laqgħa mal-Kummissjoni għall-Vjolenza Domestika u diversi għaqdiet mhux governattivi li jaħdmu favur id-drittijiet tan-nisa. Il-laqgħa saret fl-isfond tal-qtil ta' Chantal Ketkuti li nqatlet il-ħadd li għadda allegatament mill-eks maħbub tagħha f'Ħażabbar. Il-Ministru qal il-Gvern se jkompli jiftaħ dialogu soċjali biex titqajjem iktar kuxjenza dwar il-vjolenza domestika. Tul il-laqgħa laqdiet talbu biex isir aktar dwar din il-pjaga soċjali. Bil-Ministru jħabbar li l-erba fil-Parlament se jressaq abbozz ta' liġi li se jkompli jindirizza id-diskriminazzjoni. Meta mistoqsi fil-ħin tal-mistoqsijiet fil-Parlament tar-reazzjoni tiegħu dwar il-qtil ta' Chantal Ketkuti, il-Ministru rrikonoxxa li d-deterrent għall-vjolenza domestika ma ħadimx. Id-deterrent huwa ċar li f'dal każ ma ħadimx, ħankun ċar, ġifieri x-xogħol illi jagħmlu gvernijiet suċċessivi f'dal każ ma servewx ta' deterrent. Jiena nemmen illi mhijiex kwestjoni biss ta' interventi leġislattivi u legali biex nirbħu sitwazzjoni li għandna bħal din. Qal ħafna drabi dawn il-każijiet jiġu rrappurtati fl-assess tal-Pulizija. Jiena nemmen li hemmhekk u se nkun qed nagħmel iktar sforz mal-kollega u ħabib tiegħi il-Ministru Byron Camilleri li jkun hemm iktar training tal-Pulizija Eżekuttiva għal dak li huma kif jittekiljaw lin-nies li jmorru jagħmlu rapport. L-istess hemm bżonn training is-psychologists li jaħdmu. Ġifieri mhux biss għandna bżonn iktar nies, però għandna bżonn iktar training f'dan ir-rigward. Fit-tmiem it-tweġiba tal-Ministru Zammit Lewis, id-Deputat Nazzjonalista Chris Said qam jopponi għax qal il-Gvern qed jirriduċi il-ħin tal-mistoqsijiet. Jekk iridu nirriduċu l-ħin tal-mistoqsijiet b'dal mod billi għadda nofs il-ħin biex il-Ministru għamel stqarrija fuq dak li ġara llum, nirriduċu hekk. Ngħaddi għad-domanda. Intant fi stqarrija l-membri tal-programm LEAD tal-Partit Laburista qalu li jinsabu vuċi waħda kontra kull forma ta' vjolenza domestika. Qalu li l-vjolenza domestika hi pjaga fis-soċjetà u nuqqas ta' azzjoni qed tirriżulta biss f'aktar ħajjiet mitlufa. Qalu li ħafna nisa li jaspiraw li jagħmlu l-ġid fil-komunitajiet tagħna juru l-appoġġ tagħhom lill-familja ta' Chantal u l-qraba ta' madwar 37 mara li mietu f'idejn ir-raġel issieħeb binhom jew qraba tagħhom fl-aħħar 40 sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.